Tnieda l-ktieb Gozo Mediterranean Colours European Dream, ktieb li nħareġ wara inizjattiva tal-Ministeru għal Għawdex u li hu meqjus li se jkun vetrina l-Gżira Awċija fuq pjattaforma internazzjonali. Dwar l-istorja u żbuħija li kapaċi toffri l-Gżira Awċija jinħarġu ħafna kodba, madankollu l-ktieb jiffoka li jippreżenta anke aspetti li f'pubblikazzjonijiet oħra ħafna drabi jintessew jew jingħataw il-ġenb. Fuq kitba ta' Joe Bezzina, lan ta' dan il-ktieb huwa li l-qarrejja jingħataw stampa ċara ta' x'kapaċi toffri Għawdex. Għamilt enfasi fil-ktieb illi kull rokna ta' Għawdex tkun imdaħla f'dan il-ktieb. Pereżempju, fil-parti tal-festi, daħħalna l-festi tal-irħula kollha, daħħalna l-festi anke li jsiru fil-kappelli tal-kampanja dwar il-purċissijiet tal-ġimgħa l-kbira. Daħħalna xi ħaġa minn kull purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira li ssir Għawdex. U għalhekk il-ktieb qiegħed verament jinżel fid-dettall mingħajr ħafna kliem iżda b'mod viżiv jagħti verament stampa ċara ta' din il-gżira. Saħansitra l-awtur stqarr li dan il-ktieb jinkludi fih postijiet li forsi xi Għawċin lanqas biss jafu bihom. Ċertament jiena illi ħafna mill-postijiet li jirdu f'dan il-ktieb, nies li l-hom joqogħdu Għawdex ħajjithom kollha qatt ma marru u qatt ma rawhom. B'tama illi minn dan il-ktieb wieħed jaqrah u jarah, għax iktar jarah milli jaqrah, ikun jista' jgħid jien issa ħammur nifhem aħjar, nara aħjar u nżur aħjar il-gżira li welditni. Fl-okkażjoni ta' din it-tnedija, il-Ministru għal Għawdex ħabbar li dan il-ktieb se jingħata lid-delegazzjonijiet internazzjonali li ser iżuru lil Għawdex għal laqgħat li ser isiru f'Għawdex stess. Fosthom għal konferenza internazzjonali li se ssir fil-ġimgħat li ġejjin dwar ir-reġjuni marittimi fil-periferija. B'hekk dawn jarfu kif Għawdex minkejja li ħafna drabi titħalla barra mill-mapep tal-Mediterran hija teżor naturali, storiku, kulturali u folkloristiku mill-aqwa.